ta' aktar minn miljun euro fis-sena. Dan il-proġett ser ikun qed jikkumplimenta l-politika ta' Gvern ġdid li saħħaħ bil-kbir l-arfin diġitali sa' minn età żgħira. Kull tifel u tifla fir-raba' sena primarja fl-iskejjel tal-pajjiż, inkluż dawk fl-iskejjel indipendenti u tal-Knisja, se jkunu qed jingħataw tablet b'xejn. Il-Partit Laburista se jwaqqaf ukoll Fond Nazzjonali One Tablet per Child fejn l-intrapriżi privati se jkunu qed jiġu inċentivati biex minn barra l-Gvern ikunu huma wkoll li jikkontribwixxu għal dan il-fond. Permezz ta' dan il-proġett se jkun assigurat li t-tfal kollha ġejjin minn fejn ġejjin u huma minn huma jingħatalhom ċans ġust u ugwali biex ikunu eqreb tat-teknoloġija sa minn ċkunija tagħhom u tiġi indirizzata id-digital divide. Miżuri simili kienu introdotti fi stati, reġjuni u pajjiżi oħra fosthom madwar l-Awstralja, fejn Gvern Laburista introduċa sistema One Laptop per Child. Everyone here has their own tablet computer provided by the school. A major investment, but one offset by savings. Il-Partit Laburista qed jipproponi li mmorru pass oltre u għalhekk ikun l-ewwel pajjiż li qed joffri one tablet per child. L-litterizmu wkoll fuq net tal-aġenda. Għalhekk titnieda strateġija nazzjonali kontra l-litterizmu bil-għan li jkun identifikat kif għandna nittrattaw b'mod aktar effettiv din il-problema bl-għan aħħar jkun illi naqsu drastikament in-numru ta' żgħażagħ li jkollhom problemi tal-litterizmu. Permezz ta' din l-istrateġija jingħata aktar empowerment lil għalliema u kapijiet tal-iskejjel biex joħorġu b'inizjattivi u proġetti huma stess li jiffukaw fuq kif jgħinu studenti individwali biex dawn jelbu lill-litterizmu. Jiġu msaħħaw koll il-librerji lokali u tal-iskejjel fil-waqt li tiġi modernizzata il-librerija ċentrali b'aktar kotba u riżorsi, kif ukoll b'aktar investiment fit-teknoloġija diġitali. Hemmhekk tajna ħarsa lejn il-proposti ewlenin li ħarġu matul il-ġurnata u li jindirizzaw il-qasam tal-edukazzjoni. Evarist, ħanibda daqsxejn minnek. X'taħt inkun naf l-opinjoni tiegħek dwar il-livell ta' edukazzjoni illum il-ġurnata. Sodisfatt int kif huma l-affarijiet fil-qasam tal-edukazzjoni illum il-ġurnata? L-għedet irid ngħid li din hija biss proposta waħda biex ngħidu hekk milli se jkollna, se jkollna ħafna proposti oħra fil-qasam tal-edukazzjoni. Hemm affarijiet li jiena sodisfatt bihom, hemm affarijiet li m'iniex daqshekk sodisfatt bihom u mbagħad hemm affarijiet li jiena minha xejn sodisfatt bihom. U tgħid li x'inhu huma? Sodisfatt fejn għandna is-sehem kbir li jagħtu l-għalliema biex jaraw li t-tfal mexin il-qudiem. Min is-sodisfatt bil-mentalità li l-għalliema ma nirrispettawhomx u ħsibna nimponu fuqhom ħafna bidliet mhux maħsuba u mhux ippjanati u allura litteralment nejjuhom dak li jiena nħobb insemmi bħala reform fatigue li ddaħħal ħafna u ħafna bidliet f'saltu u bla doċċ u malajr u ma tagħtix ċans iddaħħal bidla wara l-oħra u tagħtiha ċans tirnex imbagħad timxi għal bidla oħra. U li l-għalliema imlejnihom xogħol burokratiku ta' ħafna milli ta' karti flok li ħalluhom jagħmlu dak li suppost jagħmlu, jiġifieri jgħallmu u jedukaw. U allura jiena naħseb li hemm fejn imxejna l-quddiem, hemm fejn l-affarijiet sejr intajjeb, iżda hemm affarijiet li jridu jiġu indirizzati. L-aktar fil-fema tiegħi li trid tiġi indirizzata hi li toħroġ ċar li l-Ministeru u d-Direttorati tal-Edukazzjoni u l-Uffiċjali tal-Edukazzjoni qegħdin hemm biex iservu lill-għalliema u lill-assistenti u l-kapijiet tal-iskejjel u mhux biex jiddettawlhom u biex jimponu fuqhom għaliex l-edukazzjoni vera issir fil-klassi, issir fl-iskola, ma jagħmilhiex il-Ministru, ma jagħmluhiex l-Uffiċjali tal-Edukazzjoni. U allura l-impenn tagħna se jkun li naħdmu eat feet biex nerġa' ngħid. Waħda mill-affarijiet li nagħmlu żgur li flimkien mal-għalliema kollha f'pajjiżna nirriflettu fejn wasalna. Niddeċidu flimkien fejn naħsbu li sejri ntajjeb. Niddeċidu flimkien fejn naħsbu li nistgħu mmorru aħjar. Niddeċidu mbagħad flimkien ukoll fejn hemm bżonn li nirranġaw bis-serjetà. Però jista' kellimtni mill-aspett tal-għalliema, mill-aspett tal-istudenti x'inhu l-opinjoni tiegħek? Il-livelli tagħhom. Naħseb li mill-aspett tal-istudenti għandna studenti li morru tajjeb ħafna u aħna kuntenti bihom, jiġifieri għandna dawk il-5 fil-mija li morru tajjeb ħafna. Għandna mbagħad blok ta' studenti li jgħaddu mill-eżamijiet u jimxu,
għalkem maħni soddisfatti, maħni soddisfatti għalli xiek inti tara il-rapport li uħroċ mil-bord tal-mezzek darba fis-sena propju f'dan ix-xar, mil-tfal kolla ta' 16 sena jaddulna xi 45% biss. Inqas minn nofs. Bis-suġġetti li bihom jistgħu jkomplu b'mod b'saħħtu fl-edukazzjoni post-sekondarja jiġifieri sixth form jew junior college jew biex imbagħad ikomplu sejrin lejn l-MCAS jew lejn l-università jew l-ITS pereżempju. Aħna dak maħni soddisfatti biha, jiġifieri naħsbu li jistgħu jirnexxu iżjed. Imbagħad żgur li maħni soddisfatti li għandna madwar terz tal-istudenti li dawn jintilfu u jerqu. Jerqu fis-sens li ma jaslux u joħorġu minn 13-il sena skola mingħajr dawk il-ħiliet li għandna bżonn. U tinkwatana li x'waqt li aħna llum nisimgħu statistika li nieħdu gost biha, jiġifieri qegħdu nisma', però 82% qed ikomplu jistudjaw. Iva, wara li jgħalqu 16-il sena hemm 82% li qed ikomplu jattendu xi kors. Aħna kuntenti b'hekk li sempliċiment jattendu xi kors, jew aħna nixtiequ li jibdew kors u jispiċċaw b'suċċess. Aħna l-gost tagħna hu mhux sempliċiment li jibdew jattendu xi kors imma li jispiċċaw b'suċċess. U hemmhekk fejn qed għandna problemi serji għaliex waqt li fl-età ta' 16-17-il sena ikomplu 82% sa sentejn wara jaqgħu għal 52%, jiġifieri għandek waqa ta' 30%. U allura hemm xi ħaġa li mhix qed taħdem sewwa u allura ejja naraw kif se nħadmuha sew. Owen, fl-opinjoni tiegħek, x'inhu l-aktar ħtiġijiet urġenti li hemm bżonn jiġu indirizzati b'urġenza f'dan il-qasam? L-ewwel qed ningrazzjak tal-istedina. Grazzi lilek li qed magħna. Ningrazzjak mill-ġdid. Naħseb illi l-iktar ħaġa illi hija importanti f'dal pajjiż hija l-edukazzjoni. Naħseb illi l-ġenituri illi għandhom it-tfal għal qalbhom minn filgħodu jibdew jaħsbu dwar l-edukazzjoni. Niltaqa' ma' ġenituri illi jgħidu lilna l-missjoni ta' ħajti hija li nara l-itfal jaslu iktar mill wasal tiegħna. Naħseb idi xi ħaġa sabiħa u rrid naqgħod ma' Evarist fejn ngħid isma' kemm neħdu gost taħna meta naraw tfal imorru quddiem u jirnexxu. Però aħna m'aħniex kuntenti b'ċertu affarijiet li naħseb illi pajjiżna mhux Partit Laburista jew Partit Nazzjonista l-pajjiż kollu jeħtieġ jegħleb din l-isfida li hija l-iktar waħda importanti li jkun hemm iktar studenti li jkomplu jistudjaw b'suċċess. Sfortunatament kif qal il-ħabib tiegħi, jekk ikollok tieħu ritratt taż-żagħżagħ kollha ta' 19-il sena, ġif naqgħa nimmaġinaw għall-mument li qbadna żgħażagħ kollha ta' 19-il sena u tfajnihom ġo kamra. Jekk tieħu ritratt ta' dawk iż-żgħażagħ issib li nofshom biss komplew jistudjaw. U naħseb li għal pajjiż Ewropew bħal huwa Malta li għandu dan il-ħeġġa, din il-ħeġġa li jirnexxi, għandna pajjiżna huwa pajjiż żagħżugħ. Għall-indipendenza u l-ħelsin ftit snin ilu, ftit ġenerazzjoni ilu, u għanna dal ġen biex nirnexxu, veru, għanna din tinħossu hekk anke man-nies. Dil-enerġija. Għaw enerġija nħossha kull imkien. Irridu nirnexxu, irridu nuru lil pajjiżi oħrajn li aħna kapaċi daqs kulħadd. U naħseb illi ma tistax tirbaħ dik l-isfida jekk inti ma jkollokx studenti li jispiċċaw is-sistema edukattiva b'suċċess. Mbagħad naraw ukoll il-mod ta' kif hemm numru ta' studenti li aħna m'aħniex kuntent bih, irid ikun inqas dak in-numru li jaqgħu taħt id-definizzjoni ta' il-litterati. Litterati llum ma tfissirx biss li ma tkunx taf tikteb u taqra, dik hija l-litterizmu bażiku, imma tfisser ukoll illi inti ma jkollokx biżejjed ħiliet fil-qari u fil-kidba biex tiffaċċja id-dinja b'suċċess. U allura aħna jinkwetawna studji bħal pereżempju il-PIRLS u nixtieq inħeġġeġ il-ġenituri biex qed jarawna bħalissa jitlu fil-kompjuter, jitlu fl-internet, jittajpjaw għal-kelma PIRLS, P-I-R-L-S, u jaraw l-istudju u fejt idħol Malta. U tidduna illi sfortunatament minkejja l-investiment li jsir għax l-investiment huwa wieħed sostanzjali, qed naraw li f'dan is-settur hemm wisq żgħażagħ illi qed joħorġu mis-sistema edukattiva mingħajr li ħlied meħtieġa. U din naħseb hija sfida ewlenija, jiena dejjem ngħid, ma jistax ikun tippretendi li tirbaħ mat-Taljani u mal-Ingliżi biex nuża simbolizmu li jifmu kulħadd jekk tinżel fil-ground b'sitt players. Ti tinżel fil-ground b'11 il player. U sfortunatament pajjiżna bl-ammont ta' studenti li mhux qed ikomplu jistudjaw
U bl-istudenti li sfortunatament qed joħorġu mingħajr l-iskills meħtieġa qisna din logħba futbol u qed nilagħbu b'sitt plejers biss. U naħseb din hija xi ħaġa li rridu l-pajjiż tagħna jegħlebha. Evarist, Owen qed jirreferi għal dan l-istudju Pearls tajb ngħidu li huwa program of International Reading and Literacy Survey li għat 2011 poġġa l-pajjiżna mal-aħħar grupp ta' pajjiżi. Jina, nimmaġina li jkun hemm konsegwenzi għal pajjiżna meta pajjiżna jiġi fl-aħħar jew meta l-aħħar f'rapport bħal dan. X'inhu ma dawn il-konsegwenzi? Eħe, aħna li nkwetana u li dan ir-rapport ħareġ fil-11 ta' Diċembru li għadda. U s'issa għadu ma ġiex ippubblikat hawn Malta. Jina nerġa' ngħid, dak importanti li jiġi ppubblikat mhux biex aħna noqogħdu nużawh u ngħidu isma'. Dan tort ta' Dr. Lawrence Gonzi tal-li ma jafux jibu jaqraw jew tal-Ministru Dolores Cristina li billejl tmuru tisraq ilhom l-intelligenza biex ma jitalmux jibu jaqraw. Mhux dak il-punt inkunu ridikoli li nużaw rapporti bħal dawn biex noqogħdu nitajru jew biex noqogħdu nsawtu lill-Gvern bih. Dak ir-rapport huwa importanti ħafna Mirjam għaliex fih aħna aktar milli jinteressana fejn ġejna, jiġifieri dak huwa fatt tħares lejn il-lista tal-pajjiżi u aħna sfortunatament ninsabu mal-aħħar grupp. Jiġifieri, it-tfal tagħna meta raw meta kejlulhom il-ħiliet tagħhom sabu li ma ġabux il-medja ta' marki 500 li jġibu fin-nofs. Ġew taħt. Anqas mill-medja. Anqas mill-medja. X'hemm importanti ħafna f'dak ir-rapport u jerġa' jeżistu żewġ tipi ta' rapporti. Għandek ir-rapport internazzjonali li jħabbar kif marru l-pajjiżi kollha li ħaddu sehem f'dan l-istudju. U dan kunu faqna partita flus aħna u sar intuża ħafna ħin biex it-tfal jimlew dan l-istudju. Biex isir dan l-istudju. Imbagħad joħroġ ir-rapport tal-pajjiż speċifiku. Dan ir-rapport messu joħroġ, messu ħareġ diġà ara kemm għadda żmien issa aktar minn xahar u jibda jiġi diskuss mal-għallima jimmux l-ewwel darba niltaqa' mal-għallima u ngħidilhom intom rajtu ir-rapport. Le mela ħareġ. Dak fih. Għax jafu li ħareġ. Għax l-iktar ħaġa importanti nerġa' ngħid Mirri u li fih sensiela ta' rakkomandazzjoni. X'għandek tagħmel żgur, x'għandek tagħmel biex jimxu l-affarijiet il-quddiem. U hemm lista sħiħa li rigwardjaw lill-ġenituri, pereżempju, u tajjeb il-ġenituri qed jisimgħuna jifhmu għadin. Minn meta titwielet it-tarbija tiegħek, tista' tgħinha diġà mill-bidu. Tiżviluppala il-moħħ tagħha billi toqgħod tirrakkontala l-istejjer, toqgħod tkellimha ħafna, toqgħod tistimola b'affarijiet iktar ma jgħaddi żmien b'affarijiet fejn inti qed titkellem u tinteraġixxi mat-tarbija. Dik tagħmel jiġifieri qed jgħidu. Fejn il-ġenituri għandhom interess f'uliedhom li jkellmuhom, jirrakkuntawhom, anke jekk pereżempju qegħdin fuq mejda ta' sentejn u tgħidilha kemmaw l-arrinċa hawnhekk u tgħidlek waħda jew tnejn. Dik diġà tkun qed tiżviluppala ħafna il-moħħ u l-kapaċità tagħha. Mela għall-ġenituri. Għandek rakkomandazzjonijiet għat-teachers kif għandek iġib ruħek fil-klassi, x'metodi għandek tuża, kif taħdem magħhom. Rakkomandazzjonijiet għall-heads. Rakkomandazzjonijiet għal min jagħmel il-policies, pereżempju, fiskejjel fejn għandek il-bullying, l-edukazzjoni mistet imxi l-quddiem. Fejn għandek problemi ta' periklu u ta' nuqqas ta' disċiplina u ta' nuqqas ta' rispett lil għalliema, l-edukazzjoni mista timxi l quddiem. Fejn hemm tfal li m'għandhomx il-background familjari jew jgħixu familja li ma jippermettilhomx li jkollhom kompjuter id-dar, u aħna minn dan l-istudju joħroġ li xi 52% għandhom l-internet id-dar fleta li sar dal l-istudju, kważi ikunu fil-fortier tal-primarja, jkollhom 9 snin, 8-9 snin, dawk se jibqgħu lura milli jiżviluppa dal-ħiliet. Għalhekk tagħmel sens dak li għedna llum ta' one tablet per child, ħanamluha ċara. Ara biex xi ħadd imur bl-idea żbaljata li issa sibna il-bullet maġika li se solvina l-problemi kollha tal-edukazzjoni. Le. L-edukazzjoni hija xi ħaġa komplikata, mamura minn ħafna fatturi differenti. Il-ħila li tikseb biex tuża t-teknoloġija hija ħila waħda biss u għandek bżonn ħiliet oħra. U allura iva, time imma hija m'impenġuwix bħala li dan xi miraklu li mal-li tmissa bottuna u se solvi l-problema kollha.
Owen, fil-fatt illum il-Partit Laburista qal li se jagħmel ġlieda bħal qatt qabel kontra l-illitterizmu. Inti tajtna definizzjoni tal-illitterizmu ftit qabel. U qal ukoll se jniedi strateġija nazzjonali proprju dwar l-illitterizmu. X'se jkun lan ewlieni wara din l-istrateġija? Iva aħna nemmnu illi li kull ċittadin għandu dritt li jirnexxi. Dik hija l-ewwel twemmin tagħna. U meta ngħidu hekk li kull ċittadin għandu dritt jirnexxi, qed ngħidu li indipendentement mill-background tiegħu sew jekk huwa omli bħala mill-lat ta' finanzi jew inkella huwa iktar komdu minn ħadd ieħor. Aħna nemmnu li kulħadd għandu dritt li jirnexxi f'pajjiżna. Din hija l-missjoni soċjali tagħna u iktar meta tqis il-Partit Laburista l-eruq tiegħu fejnhom. Huwa partit li jemmen li kulħadd għandu dritt jimxi l qudiem f'pajjiżna. Dik li jgħidula il-mobilità soċjali. U l-edukazzjoni hija s-sellum li qed nagħtu lil kulħadd biex jirkeb fuq dak is-sellum u jitla' l fuq. U jiena nixtieq nagħmel appell lill-ġenituri kollha li qed jisimgħuna biex ikomplu jinsistu ma' wliedhom biex jistudjaw. Jistudjaw mhux biss waqt l-età compulsory, imma anke wara li tispiċċa l-età ta' bil-fors, jiġifieri wara l-età ta' 16 sena. U qed nagħmel dan l-appell għaliex il-ġenituri għandhom jifhmu li huma wkoll għandhom il-parti tagħhom xi jilagħbu, aħna qed nagħmlu ħilitna mill-att ta' Partit Laburista biex nipproponu policies, però jrid ikun hemm il-ġenituri magħna li jkomplu jħeġġu lil uliedhom jistudjaw. U allura aħna qed ngħidu li l-idea li wara l-età ta' 16 sena jew anke inqas dak it-tagħlim kollu, dak l-investiment kollu, tifel jew tifla ma jkollix il-ħiliet bażiċi biex tħaddem dak li taf għaliha biex imbagħad meta toħroġ għad-dinja tax-xogħol tkun kapaċi ssib xogħol tajjeb għaliha u għall-familja tagħha, din hija xi ħaġa li rridu niġġieldu nittakiljawha billi aħna nagħmlu dak li sejjaħna ġlieda bla preċedent kontra l-litterizmu. Waħda mill-proposti tagħna hija li jkun hawn unit illi jkun iffukat propju biex nelbu din l-isfida. Jiena ma nħobx ngħid problemi, nħobb nuża l-kelma sfida. Għandna din l-isfida u waħda mill-affarijiet li aħna nagħmlu li noħol u ninvestu biex konna unit b'saħħtu, u meta ngħid unit b'saħħtu, blajnuna ta' esperti kemm lokali u anke barranin li diġà għamlu kuntatt magħna huma disposti li jgħinuna biex nimplementaw miżuri li jgħinu biex din l-ġlida nelbuha. U fosthom ukoll tieni proposta tagħna li nsaħħu librerji. U librerji mhux biss huwa post huwa mużew jisek qed mort hemmhekk u jisek tħalt ġo mużew. Imma l-librerji tagħna għandhom ikunu interattivi u b'mod li jħeġġu li ż-żgħażagħ tagħna jaqraw u jitgħallmu iktar. Kellimtuni dwar proposti oħra l-librerji u tablet per day ser nitkellmu dwarhom minn hawn u ftit ieħor. Nixtieq ngħaddi għar-reklami eżattament wara se nlaqgħakom ma' Sonja Żammit. Sonja hija għalliema fl-iskola tal-Knisja u ħanaraw ukoll l-opinjoni tagħha u l-esperjenza tagħha bħala għalliema minn hawn u ftit ieħor. Nilqa' miegħi lil Sonja Żammit. Sonja, kif għedtilkom qabel, hija għalliema fl-iskola tal-Knisja u se tkellimna propju dwar l-esperjenza diretta tagħha. Sonja, tal-hemm fl-iskola tal-Knisja, l-ewwel nitgrazzi li qiegħda magħna u li jogħġbok tiġi magħna għal dan il-programm. Grazzi tal-istedina. Grazzi lilek. Ħafna ma tal-impressjoni jew tismagħhom jitkellmu u jibdew jgħidu però skola tal-Knisja jew skola privata, pereżempju, hija ħafna aħjar minn skola tal-Gvern. Din hija perċezzjoni tajba, hija perċezzjoni reali, hekk u fir-realtà u hekk għandu jkun. L-ewwel qed m'għandux ikun hekk għaliex nistenna li kull skola għandha tagħti l-aħjar lill-istudenti. Però naħseb hawn Malta vera u perċezzjoni li jekk xi ħadd imur ġo skola tal-Knisja jew skola privata se jitgħallem iktar jew ħajrna xi iżjed. Jista' jkun ukoll li fl-iskejjel tal-Knisja hemm il-perċezzjoni li hemm iktar dixxiplina. Allura speċi meta jkun hemm id-dixxiplina tfal ikunu iktar under control u jkunu jistgħu jitgħallmu iżjed. Però jien pereżempju mill-esperjenza personali tiegħi it-tfal tiegħi meta kienu żgħar kienu jmorru ġo skola tal-Knisja u mbagħad wieħed mar ġo skola tal-Knisja u ieħor mar ġo skola tal-Gvern. Però llum jiġifieri tnejn qegħdin l-università, tnejn waslu. Jiena nagħmel ħafna fl-encouragement, speċjalment tal-ġenituri, u ovvjament anke għall-għalliema u jiġifieri kollox speċi. Tnejn importanti. Importanti ħafna. Fil-fatt konna din nisimgħu sew l-Owen Bonnici u l-Evarist Bartolo kienu qegħdin jitkellmu dwar ir-rwol importanti tal-ġenituri. Ħafna. Dak jiena nemmen li qabel ma teduka l-istudenti għandek teduka l-ġenituri. Għaliex ħafna mill-ġenituri jagħmlu affarijiet ovvjament għal ġejt ta' tfal, però bla ma jridu kultant ikunu qegħdin jagħmlu denni, speċjalment il-mod kif forsi jkellmuhom, jibdew jaħsbu li qed jgħidulhom kelma biex inkoraġġihom mentri jkunu qed jibatuhom 700 sena lura. Jiġifieri jiena nemmen li
il-ġenituri għandhom rwol importanti ħafna ħafna. Kif tħares lejn il-livell ta' edukazzjoni f'pajjiżna? Kuntenta bl-standards li għandna f'pajjiżna? Ifimni, l-standards speċjalment fil-litterizmu, dan l-aħħar qed ikunu ħafna fuq il-litterizmu. Qed isir ħafna l-litterizmu, speċjalment pereżempju ftit ilu bdew jassessjaw it-tfal miċ-ċokon biex jaraw f'liema livell waslu, core competencies, eċetera biex jaraw. Skejjel privati? Bdiet fl-iskejjel tal-gvern, però qiegħda ssir ukoll fl-iskejjel tal-Knisja. Li hija importanti ħafna ħafna u nemmen li iktar ma jiġu assessjati miċ-ċokon aktar aħjar għax taqbadhom mill-bidu. Però mbagħad jiġri li nagħtu każ inti tinduna b'xi ħadd li għandu bżonn aktar għajnuna. U tapplikalu pereżempju biex ikollu LSA, nagħtu każ fil-year 1 jew fil-year 2. U mbagħad din l-LSA tingħatalu nagħtu każ fil-year 6. U mbagħad inkun naħseb jien li it's never too late imma l-asfur ikun tar ftit. U fl-opinjoni tiegħek il-problema tal-litterizmu li semmejni wkoll ħafna. Hija mifruxa daqshekk? Mifruxa naħseb u hemm forsi ċertu skejjel tkun mifruxa iżjed. Ifimni, eħe. Jista' jkun ikollok pereżempju learning difficulties li ma jiġux takiljat minn mindu jkunu żgħar, u mbagħad kif għatlek, jekk ma jiġux takild minn mindu jkunu żgħar, forsi qabel kien hemm il-perception, pereżempju tgħid dak injorant mhux tajjeb, però jiena nemmen illi kulħadd għandu l-abilità li jimxi. Jekk inti tadatta ċertu tagħlim għal dak il-persuna, jiena nemmen illi kulħadd għandu ċans. Bħala għalliem għandek l-esperjenza f'dan il-qasam, fl-opinjoni tiegħek x'inhuma l-prijoritajiet ewlenin li kwalunkwe gvern għandu jindirizza? Importanti l-ewwel net li l-għalliema jitru jagħtu semhom fid-deċiżjonijiet għaliex jiena qed inħoss illi ikun hemm deċiżjoni tiġa meħuda. U mbagħad speċi tgħidulek tiddiskuti fuq dan mentri jkunu deċiżjoni tiġa meħudin u inti speċi ma tista' tagħmel xejn fuqhom. Issa all right, speċi ta' minn ikun qed jagħti d-direttivi mill-uffiċċji jkollu ċertu esperjenza, però naħseb iktar ma jkollok bħala l-liema li huma hands-on il-ħin kollu kuljum u speċi ta' qegħdin jaraw naqra x'inhu jiġu fil-klassijiet, pereżempju hemm problema wkoll ċertu klassijiet huma kbar. Pereżempju meta jkollok 26 fil-klassi, barra minn hekk ikollok ċertu tfal bi problemi, allura jiġi li jkollhom l-LSA, ma mhux dejjem ikollok l-LSA, speċjalment pereżempju year 1 jiena minn żmien nallem year 1, ikollok tfal li jkunu għadhom mhux identifikati l-problemi speċifiċi tagħhom, jiġifieri inti barra li għandek dawk is-26 illi trid tallimhom, trid iżomm minnhom id-disciplina, eċetera, eċetera, tittara kif ħadd ikkejterja l-bżonnijiet personali ta' ċertu tfal. Li kultant huwa umanament impossibbli. Sonja, inti smajt il-proposti li ressaq il-Partit Laburista propju llum dwar il-qasam tal-edukazzjoni, is-summit one tablet per child, issemma iġrieda kontra l-litterizmu, il-librerija, eċetera. Taqbel ma dawn il-proposti taħseb li ħajamlu differenza? Ħanajdlek, per eżempju, tablet, għax għallu per eżempju għalix mux għatfall kolla, jew għal jekku xizar, jew whatever. L-għennet dak aspeċi ta' s-sal, gvern biex jara naqra innef għakem se tiġi, ovvjament, issa nemmen illi u għata jeplina ta' fil-year 4, għalix dik jassena fejn jibdew l-eżamijiet formali, jġifiri si jissaw jitħejja u jizjiet. Issa dan musta jgħamil xi magic, però fil-ħajja tal-lum it-tfalu mal-ħin kollu fuq computers, internet, ecc. Naħseb ta' year 4 ikunu responsabli biżejjed biex jieħdu ħsiebu, qed tifhem u tista' wkoll pereżempju tqabdu mal-interactive whiteboard illum l-għalliema kollha għandhom il-laptop, jiġifieri mod il-gvern u l-iskejjel tal-Knisja qed jingħataw l-teachers ukoll bil-mod il-mod. Jiġifieri jiena naħseb illi jekk bil-guidance tat-teacher u l-ġenituri it-tablet jista' jintuża għat-tagħlim. Għax kien hemm xi kumment illum pereżempju fuq ċertu gazzetti li dan it-tablet it-tfal ħajlabu bih. Issa dan kollox issa tilab bih, jekk inti ta' tilapes lil tifel jista' jew jikteb bih jew jagħmlu ajruplan. Jiġifieri jrid ikun hemm xi ħadd responsabbli biżejjed biex joriħ dak għalfejn suppost irid jintuża t-tablet. Sonja, jiena nirringrazzjak li kont magħna, għadna gost nitkellmu miegħek li smajna wkoll xi ħadd wassal l-esperjenza diretta u nawguralek il-lejl it-tajjeb. Lilek ukoll. Grazzi ħafna. Wara l-intervista ma' Sonja Żammit inkomplu bid-diskussjoni mal-mistiedna tagħna il-lejla għandna magħna lil Evarist Bartolo u lil Owen Bonnici. Evarist, xi ħaġa oħra li semmiet, il-ħtieġa
li ikunu imsaħħa l-arfin digitali sa minn eta vera żgħira. U fil-fatt dan huwa wieħed mill-pilastri ewlenin lill-Partit Laburista tibni l-politika tiegħu fuqha. Kif se tagħmlu dan? Kif spjegajna qabel il-ħila li taqra u tikteb illum ma tistax tinterpreta biss il-ħila li taqra u tikteb sentenza, pereżempju kieku nieħdu l-istħarriġ tal-ġnus maquda kemm in-nies jafu jikbu jaqraw. Id-definizzjoni jew xi tfisser taf tikteb u taqra hi li kapaċi tikteb u taqra sentenza bil-Malti. Biss. Aħna għandna nkunu sodisfatti b'dik? Ma naħsibx li għandna nkunu sodisfatti b'dik. Ġifieri, fil-kastana naħseb tkun għall-inqas li taf tikteb u taqra sentenza bl-Ingliż u bil-Malti, jew bil-Malti u bl-Ingliż, ħalli ma jgħidux li qed nagħtu importanza inqas lill-Malti. Imma qasdik mi biżejjed, illum nitkellmu fuq ħan użaw kliem daqsxejn Ingliż tqil li mbagħad nispjegaw, dak li sejjaħ functional literacy, jiġifieri. Li inti taf tħaddem il-ħila tal-kitba u l-qari fil-ħajja tiegħek ta' kuljum biex tagħmel ix-xogħol tiegħek, biex tkun ċittadin, biex inti tkun tista' tieħu sehem sħiħ fil-ħajja. U allura importanti li tikseb dawk il-ħiliet. Kif tagħmilha dik? Tagħmilha billi. U ħadd gost nisma' lil Sonja pereżempju semmi l-kritika li isma' jekk se tagħtu tablet lit-tfal mela dan se jużaw għall-edukazzjoni, dan se joqogħdu jilgħabu bit-tablet. Waħda mill-akbar problemi li għandha l-edukazzjoni llum li tista' tkun l-aktar post boring u ta' dwejja li tista' timmaġina. Aħna nistgħu li l-itfal naqbduhom u nippretendu li dawn minn filgħodu sa wara nofsinhar ma jiċċaqalqux u jisimgħu lil xi ħadd adult ftar fil-kamra jispjegalhom affarijiet anke jekk qed juża l-interactive whiteboard li hu ħafna aħjar milli tuża l-whiteboard jiġu ħadd nagħmluha ċara. Imma meta għandek id-dinja llum b'tant mezzi teknoloġiċi ġodda. Jekk ikun hemm differenza kbira bejn dak li jiġri fil-klassi kif nagħmlu l-edukazzjoni llum u dak li qed jiġri barra mill-iskola, it-tfal ikunu aktar miġbuda lejn dak li qed jiġri barra mill-iskola u l-iskola jarawha bħala x'imkien ta' dwejja. Li jridu jmorru bil-fors. U x'imkien antikwata li aktar qrib il-ġenituri tagħhom milli qribhom tfal tal-lum. Allura il-fatt li tagħtihom mezzi teknoloġiċi tal-lum. Pereżempju, hemm skejjel forsi hawn hawnhekk min jiskandalizza ruħu b'dak li se ngħid. Hemm skejjel illum l-Amerika li waħda mill-għodot effettivi ħafna tal-edukazzjoni hija l-mobile. Issa aħna hemm policies li l-mobile ma jidħolx fl-iskejjel. Issa jien qed ngħid għandna li qed ngħidu li l-mezzi teknoloġiċi moderni jew se jkunu allejati miegħek biex teeduka l-itfal b'mod interessanti, jew jekk se tqishom bħala edewwa li se jnaqsu jew se jfaqru l-edukazzjoni. Naħseb għandna problema jekk nagħmlu. Ma nagħmlu problema, allura mingħajr nerġa' ngħid, mingħajr ma naħsbu li dawn waħedhom se jagħmlu l-mirakli ejja nużawhom għall-edukazzjoni. Flimkien imma ma affarijiet oħra. Però spjega li naqra għaliex il-Partit Laburista għażel l-itfal tar-raba sena skola primarja biex jagħtihom dan it-tablet. Hemm xi studju wara? Aħna mill-istudji li rajna, mill-riflessjonijiet li rajna, dik hija sena tajba għaliex hija sena biex ngħidlek qisha daqsxejn salib it-toroq anke fl-iżvilupp ta' tfal. Għadhom ma kibrux ħafna u m'għadhomx żgħar iżejjed. Huwa l-mument li anke meta niġu biex inkejlu x'ħiliet kisbu s'issa, propju hija dik is-sena li nibdew nagħmlu. Allura dik hija sena tajba li minna nistgħu nibdew. Ġifier ma ntużax jien naf ollejna qabel konna ngħidu ollejna s-solt u ġi. Mhux battu għażiltu r-raba sena hekk. Hekk bl-addoċċ. Ġifieri rajna studji li saru u rajtu li rajna l-riflessjoni li saret dak hu il-parir li għadu. Bl-esperjenza li se nagħmlu tagħha u mbagħad naraw x'nitgħallmu minna biex nimxu għal affarijiet oħra. Ġifieri għalhekk jagħmel sens li anke l-bidliet fl-edukazzjoni tagħmilhom b'mod gradwali, b'mod bil-ħsieb, b'mod ippjanat biex inti titgħallem minn dak il-pass li ħadd biex imbagħad fuqu tibni affarijiet aħjar. Owen, Joseph Muscat ħabbar li se jagħti tablet li gvern li jagħti tablet lil kull tifel u tifla li jkunu fir-raba sena tal-iskola primarja fil-għodu sija u nofs wara
ħareġ il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għal li gvern immexxi minnu jagħti tablet l-itfal kollha. X'inhi reazzjoni tiegħek? Nina, l-reazzjoni tiegħi hija waħda fejn neġġu qalbi x'paniku ħadmu ħakmu Prim Ministru. Għaliex dan huwa Prim Ministru illi qed jikkopja kontinwament il-proposta tal-Partit Laburista. U jikkopjahom ħażin il-problema. U jikkopjahom ħażin kif qed il-ħabib tiegħi. Qed jikkopja il-proposta tal-Partit Laburista x'ftit ilu kien għawdex u jgħid xogħol għawdex għall-awċin. Dikha hija waħda mill-proposti li jinna aħna ntambru fuqha sa mis-sajf li għadda war li kellna l-Kungress. U anke diska li biha jintroduċu l-kandidati hija l-istess diska li użajna aħna fil-Kungress fejn aħna għamilna ir-roadmap fejn jridu nieħdu l-partit. Jiġifieri tara waħda wara l-oħra il-proposti għall-Partit Laburista qed naraw il-Lorenz Gonzi jkopjhom. Qed jikkopjhom u jkopjhom ħażin. U għaliex qed jikkopja dawn il-proposti Lorenz Gonzi qed jikkopjhom. Għaliex huwa partit li spiċċa mill-ideat, nixef, u huwa partit li fil-femma tiegħi għall-ġid tiegħu stess għandu jmur fl-oppożizzjoni biex jarġa' jirriġenera, biex jarġa' jidħol f'dak li jgħidulu studju introspettiv biex jarġa' jfittex l-ruq tiegħu. Għaliex aħna nemmnu li l-ideat li qed jipproponi Lorenz Gonzi huma ideat li qed jikkopjaw mod mhux korrett il-proposti tal-Partit Laburista. Allura jiena derli li din hija xi ħaġa ta' paniku li jagħmilha wara li filgħodu sema il-proposti tal-Partit Laburista ra kif għamel fetaħ il-Word document biddel l-seta' fl-aħħar mument u mbagħad jgħid issa naraw x'jiġri. U dik hija mhux dan huwa l-mod li l-pajjiż tagħna jixraqlu bħala politiċi aħna jixirqulu nies bħal huma Joseph Muscat illi matu dawn l-ħames snin użhom utilizzhom biex jitkellem ma' kulħadd u minn hemm joħroġ dawn il-proposti waħda wara l-oħra ta' kuljum illi qegħdin juru kemm il-Partit Laburista jaf x'inhuma l-isfidi tal-pajjiż u qed joffri s-soluzzjoni tal-jew. Il-proposta tagħkom tidher studjata però għaliex issemma anki pjan għal fond nazzjonali b'isem ta' One Tablet per Child biex jiffinanzja dan il-proġett. Kif se jitħaddem dan il-pjan? Għaliex forsi mistaqsijaw l-għani għalit u il-finanzi, minn fejn se ġibu l-finanzi biex tiffinanzjaw dan il-proġett. Ekku, fil-fatt, domanda hija dika, hija korrett issema. Dan biex nagħtu tablet li l-istudenti kollha tal-year 4 madwar 4,000 student jiġina miljun u nofs. 1.5 miljon, ġifiri kollox jiswa l-flus. Imberkuhom, ġifieri kull ċentezmu imberkuh. Għax huwa ċentezmu għal uliedna, però kollox jiswa l-flus. U l-gvern Laburista, jekk jiġi fdat il-poplu jafda l-Partit Laburista fil-gvern, se jkun qed jagħmel jagħti garanzija li se jħallas dawn il-flus kollha hu. Però aħna qed ngħidu ħaġa oħra mhux qed nifqgħu hemm, qed ngħidu ħa joħloq fond biex dawk il-kumpaniji kollha jew kellha individwi privati. Li xtiequ jikkontribwixxu xi ħaġa l-edukazzjoni ta' uliedna li jkollhom opportunità li jagħtu l-flus tagħhom xi flus lil dan il-fond. Tgħid li mela xi ħadd joqgħod jagħti l-flus. L-ewwel nett il-kumpaniji tagħna, il-kbar speċjalment, għandhom il-kunċett ta' responsabilità korporattiva. Dik jgħidu la corporate social responsibility. Fejn dawn jemmnu hi ħaġa tajba li soċjetà kumpanija ma tgħix ġo vejkum, ma tgħix ġo x'imkien bl-arja, imma tgħix ġo soċjetà u allura trid tikkontribwixxi xi ħaġa lura. U jista' jkun hemm ukoll individwi li jgħidu jiena studjajt il-ħadd għandi business, għandi karriera, għaliex ma nagħtix xi ħaġa lura lill-edukazzjoni li tant lill-gvern li tant tani edukazzjoni tajba. Allura aħna qed nagħtu din l-opportunità fej b'inċentivi anke fiskali, li dawn huma inċentivi li jridu niddiskutu mas-settur privat, nistgħu noħolqu dan il-fond. Diġà jeżisti mudell simili meta ġejna biex nikrejaw il-fond meta l-gvern nikreja dan il-fond u aħna votajna favur din l-idea li jkunu fond tar-riċerka fl-università. Forsi wieħed ftit jaf, hemm bżonn nitkellmu iktar dwarha, jeżisti fond trust jgħidulu ta' riċerka fl-università fejn kumpaniji jistgħu jiddedikaw flus li jmorru biex inħallsu lir-riċerkaturi tagħna biex joħolqu soluzzjonijiet għall-kura tal-kanċer pereżempju. Ġa tissir din u bl-istess mod, bl-istess modell, nużaw din il-ħaġa biex ikun hemm finanzjament aħjar ta' din l-inizjattiva li ċertament hija waħda li tajt isma' il-Partit Laburista qed jagħti din l-opportunità lil dawn it-tfal kollha li jgawdu iktar mill-informatika mit-taħriġ tal-computers. Evarist, anke hemmhekk dwar il-librerija, għaliex il-librerija l-min iħobb il-kotba huma miniera ta' informazzjoni
post sħiħ ta' avventura li xktib jista' jieħdok f'avventuri differenti huma sors ewleni ta' għarfien. Ma jiena xkultant nara sfortuna lill-librerijiet tagħna xkultant narhom baqgħu l-antika ftit li xejn joffru dak l-entużjażmu jew eċitament għal xi ħadd li jkun irid jidħol f'librerija l-ewwel darba u jibda ifittex il-ktieb favorit tiegħu u jibda jaqra. Hemm il-ħsieb li l-librerija jiġu modernizzati b'tali mod li iħaġġu aktar tfal u anke kbar jersqu lejhom. Dak l-istudju li semmejna qabel, dak l-istudju dwar il-kidba u l-qari fost it-tfal li aħna għadna sehem fih u sfortunatament spiċċajna mal-aħħar grupp. Isemmi konklużjonijiet anke dwar Malta li it-tfal li ġejjin minn familji li d-dar m'għandhomx ktieb qegħdin fi żvantaġġ. Għax għalihom il-kotba hija xi ħaġa mhux tanġibbli. Xi ħaġa li ma jaqbdux, ma jarabux biha, ma jarawix. Jaraw bħala xi ħaġa barranija. Allura mela, importanti ħafna li fil-familji tagħna u fid-djar tagħna kemm jista' jkun ngħinu biex it-tfal ikollhom il-kotba. Anke jekk ikollhom il-computer, anke jekk ikollhom it-tablet, anke jekk ikollhom il-gadgets kollha possibbli elettroniċi li tista' timmaġina hemm post għall-ktieb ukoll. Jiġifieri dak importanti. L-istudju għajt ukoll li f'dawk il-klassijiet li m'hemmx librerija it-tfal imorru lura, ġifieri dana. Fil-klassi qed tagħmel. Iva, dan saru studji f'dawk l-iskejjel kemm għandhom kotba. Mela inti għandek bżonn. Kotba fid-djar, kotba fil-klassi u kotba fl-iskejjel. Jiġifieri l-istess, f'dawk l-iskejjel fejn għal xi raġuni jew oħra m'hemmx żviluppata librerija, issa qed nuża l-kliem m'hemmx żviluppata librerija. Ġifieri, mhux bil-forsi kollok jew mhux biżejjed ikollok kamra li fiha taħżen bil-kotba dejn xulxin. Ġifieri, aħna u jiena naf li hemm assoċjazzjoni tal-librerija tal-iskejjel li rridu naħdmu magħhom u li rridu ngħinuhom naf li jagħmlu xogħol kbir dawn xogħol volontarju, li rridu ngħinuhom biex fl-iskejjel tagħna jkollna librerji interessanti ħalli t-tfal tagħna jieħdu gost jaqraw. Jekk jieħdu gost jaqraw, jieħdu gost ukoll mbagħad jiktbu. Għax aħna ma rridhomx ikunu sempliċement jaqraw l-affarijiet taħt ieħor, imma rridhom ukoll jikkrejaw. Jiġifieri aħna waħda mill-affarijiet li żgur nimbuttaw u inħeġġu l-itfal tagħna jiktbu kotba għat-tfal ukoll u anke nippubblikawhomlu. Minn hawn nuftit ieħor se naqdu ma' Wilfred Buttigieġ ħares għalejn news portals u l-istejjer ewlenin li kellhom matul il-ġurnata. Fred Buttigieġ magħna biex nagħtu ħares għalejn news portals, imma qabel ma nitkellmu dwar in-news portals, Wilfred inti wkoll għallim illum qegħdin nitkellmu dwar is-suġġett tiegħek, l-edukazzjoni, qed tisma' wkoll il-proposti li ressa l-Partit Laburista matul il-ġurnata u xtaqt inkun naf ftit l-opinjoni tiegħek dwar dawn il-proposti. Iva, fil-fatt ħanibdew minn hemm. Kienu għalija pożittiva, ma ħajna ħdu di tat-tablets nibdew minnha. Hija bla dubju pożittiva, jiena biss nara tfal l-iskola li jmotivaw ruhom b'affarijiet ħafna iktar sempliċi minn tablet. Jiġifieri dana jiena fil-edukazzjoni fiżika ġieli xtrajt sempliċement frisbee żgħar u inkredibbli x'entużjażmu joħolqu dawn naqra ta' frisbees. Ġifieri qed nitkellmu fuq. Qed nitkellmu fuq affarijiet li qas jiswew miżerjament euro. Jiġifieri aħseb wara it-tablets. Fil-fatt nibda naqxej minn l-ewwel post li sibt kienet meta Dr. Muscat il-lejla għamel viżita ġodar il-Kalkara. U hemmhekk ħarġet ċar fil-fatt it-times jgħal ma labbot leġġer, jgħidlek sibling rivalry over tablets. Imma x'qed jindika dak? Qed jindika l-entużjażmu ta' tfal. Għal għodda tanġibli. Jiena ninnuthom fil-klassi tiegħu tifel xi ħaġa biex jaħdem biha. Spjegaħ ħilu bil-kliem biss u d-differenza tkun qawwija, ġifieri inti meta tagħti għodda tanġibli li jistgħu jmissu jaraw, jesperimentaw. Tentużjażma ħafna l-itfal dik u timmotivhom biex l-iskola jkun tkun post, l-ambjent tal-iskola jkun post li jħajjarhom fil-fatt kif qal. Jatturhom li jkunu looking forward to. Preċiż fil-fatt kif qal Evarist Bartolo, aħna qed nikkompetu fl-edukazzjoni qegħdin nikkompetu. M'aħniex qegħdin waħedna jiswalna xi titlu xi dritt speċjali. Qed nikkompetu mal-medja,
qed ninkompetu mal-messaġġi li jirċifu d-dar, qed ninkompetu mat-television, ġifieri dawn kollha jisom mezzi edukattivi. Issa jekk aħna bħala skola nkunu tant lura fis-sistemi tagħna li ma tantx nimmotivaw it-tfal, dik ħajkun żvantaġġ. Aħna rridu t-tfal jiġu l-iskola b'entużjażmu, jiġu l-iskola ħerqanin li jitgħallmu mhux qishom sejrin xi post tad-dir id-dinja. Ġifieri iħossuhom verament motivati biex jiġu. Din l-inzjattiva li nixtieq ngħid ġiet milquha mit-tnejn mill-ġiex partiti. Għax anke l-Partit Nazzjonalista ftit wara qal li waħda bejna tal-fuq dajvlot fuq newsbook fejn il-Labour Party wieħed it-tablet sewwa bdejna minn hemm. Baħ ftit wara terġa' tidħol waħda mill-proposti li Dr. Gonzi jispjega bħala parti mill-programm elettorali. Fejn hemmhekk qiegħda highlighted fil-blu. Skużawni, he claimed. Naħseb il-weda li ħajati tablets lill-istudenti kollha. Semmaw kollha li marajt huwa dettall li forsi naħseb jiena jista' jintlaħaq xi arranġament fuq. Però importanti li jisu tip ta' konsensu ġdid, it-tnejn jaqblu fuq għadi. U naħseb li da dik hija diġà pożittiva fi anfisha. Però nixtieq nagħmel riflessjoni żgħira hawnhekk. Illum osservajt naqra mill-mod kif kien hemm ir-reazzjonijiet fuq daw il-blogs. Sinċerament, ħassejt naqra diżappuntat f'nima sens, mhux fil-blogs, il-kummenti. Ir-raġuni hija li wara li ħarġu l-Labour Party biha di, kien hemm xi wħud minn individwi stajt nosserva li kienu negattivi fuqha. Iżda ftit wara li ħareġ biha il-Partit Nazzjonalista, il-kummenti bdew litteralment jitneħħew minn fuq il-comment section. Għadik għabdejt najt, ġifir dar istess persuna li l-għu għet jikritika għax ħarġet mill-partit li mux tal-fema. Ma jżomx miegħu. U fdaqqa waħda l-istess kritika tneħħiha, jitsej, se tinkwetani bħala ċittadin. Fejn l-oġġettività? X'tip ta' mentalitajiet għandna aħna f'dal pajjiż li jekk joħroġ biha partit valida. U jekk joħroġ biha partit li ieħor mhijiex. U hija inkwetanti għax fejn l-oġġettività nibda ngħid. Allura minn dak l-aspett osservajta mill-kummenti li bdew jitneħħew u jiżdiedu kontinwament. Insomma, il-bidla tissir u ma tissir bil-mod ovvjament. Bil-mod tieħu żmien m'hemm dubju. Issa għandna problema jista' jkun fuq l-internet aw. Jista' jkun. Fejk donnu. Mela ħan. Jidu nofrulek tablet. Għandna bżonn tablet ukoll. Ħan nipprova niftakar fuq xi affarijiet li kien hemm għax raġuni telqhom mill-iskrin. Il-lejla kien hemm il-Federazzjoni għall-Ambjent Aħjar ukoll li ħarġu sqarrija li l-partiti politiċi biex qabel l-elezzjoniet ma jagħmlux pjaċiri li ma jaħdmux l-interess nazzjonali fit-tul. Ikkonfermaw l-elezzjoni li għaddiet li ħafna permessi pereżempju tal-bini intħarġu ta' malajr mingħajr sens ta' għaqal u dik għad tiddiżappuntat ħafna minnax u naħseb jiena l-maġġoranza tagħna ma naqblux ma' dan l-istil politiku li ħabba l-elezzjoni joħorġu ċerta permessi li forsi mhux suppost ħarġu jitħarġu ta' malajr. U xaħġa ħra, Wilfred? Iva, mbagħad kien hemm ukoll Bażikament dawk kellhom għax telqu aħjar nikkonkludu hawnhekk għax. Mela nagħlqu hawnhekk ma jipportax li kellna hemm problema żgħira bil-computer, nippruvaw nirranġaw lek għal tablet darba li ġejja, problema li tablet per child, Wilfred, nafx kemm ħanadduk bħala child imma nippruvaw. Minn hawn ftit ieħor inkomplu bid-diskussjoni. L-aħħar parti tad-diskussjoni flimkien miegħi llum Evarist Bartolo u Owen Bonnici. Evarist, qegħdin nitkellmu ħafna dwar lill-litterizmu, ma nixtieqx ninsa oqsma bħal huma l-ICT, pereżempju, x-xjenza, il-matematika, li dan ukoll jidher li hemm, ħanuża kelma ta' Owen, sfidi, imma anki studenti li huma tajbin pereżempju f'suġġetti oħra, isom daw is-suġġetti jisibuhom daqsxejn problematiċi. Ħadd indirizzawhom dawn it-tliet toqsma partikolari? Ara, l-ewwel qed jirriżulta li jekk inti għandek studenti jew studenta li għandha problema bil-kitba u l-qari, se jkollha mbagħad problema bil-kitba u l-qari fis-suġġetti differenti, inkluż fil-matematika u anke fix-xjenza. Pereżempju, jeżistu studji anke li saru mill-Università ta' Londra li studenti Maltin li għamlu
l-eżamijiet tagħhom u jkollhom problema bl-Ingliż, iġibu żewġ gradi inqas milli suppost iġibu kieku għandhom ħakma tajba tal-Ingliż, jiġifieri. Jaffettwa daqshekk. Jiġifieri inti tkun tajba fil-bioloġija, tkun tajba fil-fiżika, tkun tajba fil-kimika. Imma għaliex m'għandix daqshekk ħakma tal-Ingliż x'inti tiġi biex tesprimi ruħek. Musa tilħaq il-level li kapaċi tilħaq, jiġifieri inti kapaċi tilħaq u dak. Jiġifieri jillimitak daqshekk. Jillimitak, apparti minn hekk, jekk għandek problemi bil-qari, ovvjament se taqal lura fis-suġġetti kollha. Għalhekk huwa importanti ħafna il-suġġett tal-qari u tal-kitba, il-ħila tal-qari u tal-kitba. Fl-istess ġurnata li ħareġ l-Istudju Internazzjonali dwar il-kitba u l-qari, ħareġ ukoll studju internazzjonali dwar il-matematika u x-xjenza li jismu TIMSS, Trends in Mathematics and Science Studies. Li lilna wkoll sfortunatament poġġina mal-grupp ta' isfel. Fil-matematika aħjar mi xjenza. Imma mbagħad fi xjenza għar mill-matematika u għar anke mill-ħila tal-kitba u l-qari. Jiġifieri proprju fl-aħħar. Eħe, għax aħna sissa u din xi ħaġa li aħna nkunu rridu nindirizzaw, jidrilna li għandna nagħtu importanza iżjed li xjenza fil-primarja. Għaliex ma jistax ikun li fis-seklu 21 ix-xjenza ma tkunx wieħed mill-suġġetti ewlenin li tfal tagħna minn kmieni jibdew jitalmu dwarhom għax illum m'hawnx aspett wieħed tal-ħajja li b'xi mod jew ieħor mhux milqut mill-iskoperti teknoloġiċi u xjentifiċi li seħħew fid-dinja f'dan l-aħħar 400 sena. Jiġifieri biex ma semmux imbagħad dawk li tant qed iseħħu ta' malajr, infatt dan għodu kont qed nitkellem anke ma' Dr. Joseph Muscat fuq hekk għal meta sentejnilu l-Awstralja ħarġet il-programm li kien meqjus rivoluzzjonarju ta' one laptop per child, illum meta semmi laptop taħseb dan li ilu jeżisti fost ta' xi 200 sena. Mentri fil-fatt il-laptop huwa xi ħaġa tant reċenti, imma tant il-bidliet teknoloġiċi. Teknoloġija tant inbidel li l-edukazzjoni jekk b'xi mod jew ieħor bisforzi kbar mhux faċli ma tibqax aġġornata ma' dawn il-bidliet teknoloġiċi, jiġri dak li anke kien qed jitkellem Wilfred dwarha li kif jista' jkun li l-post fejn suppost qed nedukaw it-tfal għal-għada jibqa' juża l-mezzi tal-bieraħ. U allura l-isfida dejjem hi kif l-edukazzjoni taġġorna tbiddilha tagħmilha tot mhux biss għallum imma tot tal-għada. U għalhekk naqbel miegħek ukoll it-teknoloġija għandha tkun alleat tagħna fil-qasam tal-edukazzjoni. Mingħajr ma naħsbu li għax sempliċement għamilna interactive whiteboard u speċjalment li għax ministru jieħu ritratt ma' interactive whiteboard allura solvejna l-problema tal-edukazzjoni dik mhux il-każ. Irridu dejjem inżommu frasna li l-importanti inkejlu x'effett dan kollu jħalli fuq it-tfal. Aħna fost il-pajjiżi li nonfqu ħafna fl-edukazzjoni, però hemm pajjiżi li jonfqu iżjed minna u jirnexxu inqas minna, pereżempju nsebb mill-Arabja Sawdija. Imbagħad hemm pajjiżi li jonfqu inqas minna bħal Polonja u jirnexxu iżjed minna. Jiġifieri, in-nefqa waħedha hija importanti imma mhux biżejjed. Dejjem irridu naraw x'effett qed inħallu fuq it-tfal. Owen, inti kellim għall-edukazzjoni ogħla u llum Joseph Muscat ħabbar dwar l-istipendji li gvern ġdid iżomm l-istipendji u jsaħħahom. Kif se jsir dan għax din tal-istipendji titqanqal ħafna u ħafna drabi? Iva, forsi qabel inwieġeb din id-domanda xaqt forsi naqsam ħsieb dwar dak li qed jgħid Evarist. Fetilu jiena Dr. Muscat u jiena konna morna nżuru kumpanija tal-ICT. U kellem xi ħadd staqsih domanda qal inti Is-sibħa d-diema ICT ġifiri internet, computers. Għallu mena, għandi problema biex jisib il-ħaddiema. Għalix, għaw domanda kbira għal dan ix-xogħol. Għal pro il-problema ikbar minn din hija li fl-iskejjel tagħna, sfortunatament, it-tfal ix-xjenza mhux qed tatterhom. Iġifieri dan huwa ċirku vizzjuż mela dan ir-raġel. Qed nisma' l-Varisti jitkellem dwar iħtieġa li nkabbru it-tagħlim fix-xjenza. Waqt niftakar f'dan ir-raġel li qed jgħid li kemm nixtieq. Dik il-prattika jkun ferma. Hawn iktar tfal li jieħdu x-xjenza bħala studju ħalli imbagħad li jkbru nimpjegom f'xogħol li jaqlaw il-flus. Jaħsbu li huma nerds, hemm l-idea li inti nerd jekk tagħmel ix-xjenza, mentri fil-fatt kien għamlu b'mod interessanti, jiġbdu anke nies li huma anke tfal
Gvern laburista se jsaħħaħ l-istipendi. Dr. Muscat huwa prodott tas-sistema tal-istipendi. Jiena prodott tas-sistema tal-istipendi. U jiena nista' nitkellem kemm is-sistema tal-istipendi kienet tajnuna għall-istudenti biex wieħed jasal il quddiem. U ċertament xi ħaġa li kienet taġid kemm għad-Dr. Muscat għalija u tant oħrajn irridu li tibqa' hemmhekk biex titgawda minn uliedna u li tulidna. Allura bidu nserħu ras kulħadd. Gvern laburista kommess li saħħa l-istipendi. Taf xem bħala fatt interessanti li bejn Lorenz Gonzi u Joseph Muscat il-mexxej li babas l-istipendi l-isfel ġifiri naqqasom kien Lorenz Gonzi. Għaxi kultant jisaqsuk ħafna fuq l-istipendi, ma jgħidux imbagħad li Lorenz Gonzi kien l-aħħar kien il-mexxej tal-partiti bejn Lorenz Gonzi u Joseph Muscat li nniżel l-istipendi l-isfel. Issa Joseph Muscat smajnieh ftit tal-ħin ilu il-Belt Valletta taħt it-tinda fejn qal ċar u tont il-Gvern Laburista ħajżhom l-istipendi u jsaħħahom billi jara illi jirriflettu magħhom iż-żidiet tal-ħajja tal-ħajja. Jiġifieri mal-istipendi ħajkun hemm rifless ukoll iż-żieda tal-ħajja tal-ħajja li tingħata kull sena. U din l-idea minn fejn ġiet u naħseb tajjeb illi forsi wieħed jimxi pass oltre. Kif taf fl-aħħar ħames snin aħna għamilna sensi ta' konsultazzjoni ma' tispiċċa qatt minn filgħodu sa flaġija litteralment niltaqgħu ma' kull min irid jiltaqa' magħna. Però kien hemm proposta li ġiet minn ferħ tal-Partit Laburista mill-forum żgħar Laburisti. Illi f'Ottubru li għadda għamlu kampanja bħalissa għaddejjin blame in. Kien hemm waħda mill-kampanji li saret f'Ottubru li għadda fej waħda mill-proposti kienet illi xi ġifieri jiena qed nieħu l-istipendju. Kulħadd jieħu ż-żieda tal-ħajja tal-ħajja barajjin. U allura għamlu dil-proposta tal-FZL qalu smaħna nixtiequ, intom irridukom illi twiedu għax nemmnu fiha din illi l-istipendi jirriflettu b'mekkaniżmu iż-żidiet tal-ħajja tal-ħajja. U aħna darinna li din hija miżura tajba taġi tal-istudenti u aħna fil-fatt qed nagħmluha parti mill-manifest elettorali tagħna. Il-ħin kontrina però għandi mistoqsija tal-aħħar għalikom it-tnejn. Hija l-istess mistoqsija ħanitlobkom ittuni tweġiba qasira fi 30 sekonda. Evarist. Fejn taraw fejn il-Partit Laburista qed jara lil pajjiżna fil-qasam tal-edukazzjoni? Fi kliem ieħor x'inhu huma l-miri ewlenin? Il-miri ewlenin u li kemm jista' jkun it-tfal tagħna jirnexxu kollha. Irridu nieħdu ħsieb l-tfal b'diżabilità li lejla ma kenniex ċans nitkellmu dwaru, l-tfal li għandhom diffikultà biex jitalmu, għaliex dawk it-tfal li ma jirnexxux l-edukazzjoni mhux kwistjoni li qed jiġu mċaħda jinnaf minn xi impjieg tajjeb biss, dawk qed jiġu mċaħda mid-drittijiet tagħhom. Ma jistax ikollok pajjiż demokratiku, pajjiż fejn għandu ġustizzja soċjali, pajjiż fejn għandu progress ekonomiku mingħajr suċċess edukattiv. Owen, l-istess mistoqsija għalik. Jiena naħseb illi l-edukazzjoni hija ċavetta biex wieħed jimxi l-quddiem. Hija xewqa ta' kulħadd ġeru li wieħed jimxi l-quddiem kemm hu, kemm uliedu, kemm il-familja tiegħu. U l-ħfef ħaj, mhux l-ħfef, għax tistudja, tistinka u tagħmel sagrifiċċji, però l-iktar effettiva mhux illi inti tgħid isma' jiena ħan nagħmel ħaġa jew oħra, imma li wieħed jieħu l-edukazzjoni bis-serjetà. U aħna rridu nabbinaw magħha ħaġa oħra. Aħna din fil-Partit Laburista x'nemmnu li kulħadd għandu jiena taċ-ċans li jirnexxi f'pajjiżna. U allura rridu wkoll li jirnexxu dawk il-ġenituri li m'għandhomx il-mezzi finanzjari li jibagħtu lill-uliedhom fi skejjel li jridu jħallsu biex jibagħtuhom. Jien għandi tifla waħda Mirjam. U t-tifla waħda li għandi nibgħatha fi skola tal-Gvern. Skola primarja tal-Gvern għaliex jiena nemmen li bħalma mort jien skola primarja tal-Gvern l-iskejjel tal-Gvern huma mamrin biżejjed biex jagħtu edukazzjoni tajba lil uliedna. U jiena nixtieq il-Gvern Laburista u aħna kommessi għandna dal-impenn il-iskejjel tal-Gvern bħal-iskejjel l-oħra ta' pajjiżna jkunu tajbin b'mod li lil uliedna jwasluhom
biex jirnexxu jwettqu x-xewqat u l-aspirazzjoni tagħhom. Grazzi Owen Bonnici, grazzi Evarist Bartolo li kontu miegħi lejla, grazzi wkoll lilkom it-telespettaturi li segwejtuna. Infakarkom li program 903 ikun magħkom għadha fl-istess ħin, jiġifieri fl-10 u kwart. Permetuli nirringrazzja lill-kru tekniku kollu u lill-Joseph u l-Damien Abela li jieħdu ħsieb ir-ritratti. Ħanna ħallikom bl-aħħar servizz tagħna l-lejla, servizz li jagħti ħarsa lejn l-attivitajiet li kellna matul il-ġurnata organizzati sew mill-Partit Laburista u anke mill-Partit Nazzjonalista. Insemmilkom u l-lejla. Tajjeb.